Il-Gvern huwa impenjat li jkompli jsaħħaħ l-istrutturi tal-pajjiż biex in-nisa jkunu tassew ugwali fis-soċjetà Maltija. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laborista Joseph Muscat waqt li kienet jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Għaqda Nisa Laboristi. Meta refera għal ħidma tal-Għaqda Nisa Laboristi, Prim Ministru Joseph Muscat qal li wasal iż-żmien din il-fera taġġorna ruħha u bħalma ġara fil-każ tal-Forum taż-Żgħażagħ Laboristi jeħtieġ li l-Għaqda tagħmel il-bidliet meħtieġa biex tkun iktar rappreżentattiva tal-mara fis-soċjetà tal-lum. L-Għaqda għandha sservi ta' forum għall-ommijiet, żgħażagħ, nisa tad-dar, nisa ta' karriera u pensjonanti u għandha tifrex il-ħidma u d-diskussjoni lil hinn mill-kwistjonijiet li joqtu strettament lin-nisa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li bil-politika li ħaddan il-Gvern se jassigura li mhux biss il-mara tkun ugwali imma l-irwol tagħha fis-soċjetà jingħata l-importanza li jixraqlu. Il-Prim Ministru mexxej Laborista ringrazzja lil Mirjam Spiteri De Bono tal-ħidma tagħha u l-kontribut siewi li tat fil-ħdan l-Għaqda Nisa Laboristi. Matul il-laqgħa ġenerali għamlet intervent ukoll mart il-Prim Ministru s-Sinjura Michelle Muscat li tkellmet dwar il-ħtieġa li minkejja l-bidliet li jsiru fis-soċjetà xorta waħda għandna nnożżu l-prinċipji u l-valuri. Huwa importanti li n-nisa jagħtu s-sem tagħhom f'kull qasam tas-soċjetà, sostniet Michelle Muscat.